Kien m'għandix ħlief il-indor fuqkom u ngħidilkom intom miegħi biex inkomplu mexjin din it-triq. Intom miegħi biex ma nifqux nofs triq. Kien dan l-appell tal-Prim Ministru Joseph Muscat li f'entużjażmu li ma għata xejn indirizza r-reli tal-Forum Żgħażagħ Laburisti. Appellalhom biex jibqgħu jimxu fi triq ta' suċċess li qabad pajjiżna fl-aqwa interess għalihom. Ma nistawx inħallu il-forzi konservattivi illi ma jħallunix nimxu il-qoddim. Ħarsu kemm ksibna affarijiet għal-minoranzi, għal-minu għandu orjentazzjoni sessuali differenti, kemm ksibna affarijiet biex in-nisa jsiru dejjem aktar ugwali fis-soċjetà tagħna. Kemm ksibna drittijiet ċivili ġodda u għalhekk ħankunu qegħdin nimxu l-qudiem għal aktar drittijiet ċivili. U pajjiżna se jibqa' jagħti iżjed għall-Prim Ministru bħal żwieġ indaqsa l kulħadd bi gvern ġdid Laburista se jibda diskussjoni nazzjonali dwar suġġetti li affettwaw lilhom direttament bħall-użu rikreattiv tal-kannabis. Għax huwa biss dan il-moviment li b'responsabilità jista' jitkellem fuq suġġett li għal snin twil intefa' taħt it-tapit. Naf li dawn is-sitwazzjonijiet ma nistgħux nitfgħuhom taħt it-tapit. Ħadd ħlief dan il-moviment mhu kapaċi li din diskussjoni issir u ssir bis-serjetà dan il-pajjiż. U għalhekk għandi bżonn l-għajnuna tagħkom nerġa' nistaqsikom intom miegħi biex nibqgħu mexjin il-qudiem din it-triq. Joseph Muscat wera x-xewqa li meta żgħażagħ jimirħu barra minn pajjiżna ikunu kburin ta' dak kollu li pajjiżna tom u li hu lejra ta' ħafna. Joseph Muscat ħeġġiġhom biex l-enerġija żagħżugħa tagħti sema fit-3 ta' Ġunju. Għalhekk nerġa' ntemm billi nħeġġiġkom. Ejja nkunu flimkien, ejja nkunu pożittivi, ejja nħarsu l-qudiem għaliex l-aqwa żmien ta' pajjiżna għadu ġej.